jien naħseb li kemm il-ġurnalizmu, kemm l-attivizmu huma wkoll servizz pubbliku essenzjali, u li ma naħsibx li hemm sakemm int lejali għall-kuxjenza tiegħek fiż-żewġ ruoli li tagħmel, ma naħsibx li hemm kontradizzjoni, ma tistax tagħmilhom fl-istess ħin sewwa, jiġifieri dan ma tistax tkun avukat prosekutur, avukat tad-difiża. Naqblu. Jew imħallef u ġurat. Meta kont timmilita fil-Partit Nazzjonalista. U kont taf fil-Partit Nazzjonalista kellu il-magna tal-propaganda li kienet in-net, in-nazzjoni, eċetera. U li taf daw l-affarijiet li għadek kif sħaqli fuq il-problema tal-propaganda. U fl-istess ħin il-partit li qed timmilita miegħu ukoll qed jipperpetwa l-propaganda. Dawk iż-żewġ idejat kif tirrikonċiljhom biex ta' dak iż-żmien, insa llum, nibdew għal dik il-ħabta, x'kont taħseb fuq in-net? That it was a necessary evil? Jien niftakar xi ħaġa li kien qal Defend Academy meta kien fetaħ in-net fin-1998 b'apoloġija għax Defend Academy qatt ma ried television għall-Partit Nazzjonalista. U kien tilef dak l-argument għax kien tilef l-elezzjoni tan-96 and he was perceiving himself fadda 97 dil-intervista on his way out. Kien tilef l-argument. U kien qal Kien tilef l-argument li m'għandux ikun hemm television. Kif tilfu l-argument għax tilef Għax l-elezzjoni? tilef l-elezzjoni fin-96 u dawk li dejjem kienu jargumentaw ara l-Labor għandhom is-Super One kif m'għandniex tagħna biex niġġildulu u dajt jitlaq bina. Għaddit tagħhom mbagħad meta tilef l-elezzjoni. Min kienu li kienet Issa min kienu, mhux m'għadhomx ħajjin, min mexxa l-argument. Okay, U niftakru jagħti intervista u jgħid ejja niswa di parti tal-edukazzjoni tad-demokrazija tagħna, però meta d-demokrazija tagħna vera tkun matura, il-partiti politiċi ma jkollhomx television station. Kien kap tal-partit li kienet jiftaħ television station li kienet isir kontra l-kuxjenza tiegħu. Kuxjenza, ma kienx ħaġa morali, da mhux konċett tisraq bank, imma li kien jidhirlu kif jidhirli jien u kif għandu naħseb fl-analiżi għandu jidhirlu kulħadd. Mhijiex ħelti għal-demokrazija. Il-propaganda naħseb iżommok mhux informat fil-verità. La, ħanejlek ara, il-propaganda fis-sens tal-kelma tal-ħarġu biha Goebbels u Leni Riefenstahl illi jiena ndaħħallek frasek idejat li kieku ma jkunux frasek, right? U nixroblok moħħok b'daw l-idejat biex nagħmlek il-moża tiegħi. Dik hija morali. Ma il-partiti politiċi bħal kull servizz pubbliku ieħor, jien naf bħal l-IKEBS, dawn ma jistgħux ma jgħidulekx isma' għaw aħna għaw l-IKEBS, aħna nipprovdu servizz tajjeb. So, il-partiti għandhom jikkomunikaw li m'għandhomx jagħmlu u jippretendu jew jagħmlu ta' birruhom li huma ġurnalisti. Il-partiti politiċi għandhom jikkomunikaw mal-ġurnalisti biex il-ġurnalisti jkunu jekk jaħdmu b'onestà u jekk għandu jkun it-tramite l-interpretaturi u l-analisti li jiprovdu servizz l-pubbliku li oġġettiv li mhux qed iservi lill-partiti. Jiġifieri jiena meta ngħidu inti, all right? Inti meta tgħidli isma' li IKEBS veru jipprovdu għax għadina huma veru jipprovdu servizz tajjeb. Jiena naf, inti qed tgħid li daw sponsors tiegħi, ġifieri issa fimni qed iħallsuni u qed ngħidilek, però xorta timxi mal-kuxjenza tiegħi. Rejn niddiskrimina bil-sponsors. Mhux għalhekk, għandek kuxjenza dak li rrid ngħid jien, mhux se tiġi tgħidli jien naf dil-brand ta' sigaretti ħanżomma fax, ma naħsibx li tieħdu pjaċi jekk insemmihom. Dil-brand ta' sigaretti tajba, għax il-kuxjenza tiegħek ma tippermettilekx, laqas il-liġi ma tippermettilek, ma l-kuxjenza tiegħek ma tippermettilek. Il-liġi fuq l-internet qabli jista' jkun li tippermetti, imma ma jimpurtax. Imma il-kuxjenza ma tippermettilek. Ma tippermettilekx u mhux se tagħmilha, mhux se tiġi tbieħ li sigaretti. Mela allura hemm limitazzjoni etika, restraint etika li għandhom jeżerċitaw. Tajt li l-medja tal-Partit Nazzjonalista meta kont taħdem fil-gvern inti qatt ma ċċediet dik il-limitazzjoni etika ngħidlek eċċedita u il-kelma hija kompliċi li żgħid inti. Jien komparti minn dik l-infrastruttura. Komparti minn dik l-infrastruttura, però dan jista' jkun qed minn żewġ affarijiet. Jew jiskwalifikani milli jkolli opinjoni u li nippromovija. Li ngħid dan mhux tajjeb, anki dak li nafu minn ġewwa jien mhux tajjeb. Jew inkella fil-verità jtini l-obbligu
li nagħti l-kontribut tiegħi b'onestà u bis-sinċerità kollha u ngħid isma' dan naqbel miegħu dan ma naqbilx miegħu, dan hu sew dan mhux sew, indipendentement minn x'kellix naqsam fih. Jekk nipprova niġġustifika u nipprova nagħmel sabiħ. L-pożizzjoni tiegħek dak iż-żmien ma fis-sens Ma niġġustifikajiex. ma tiġġustifikahiex, taħseb li kien hemm affarijiet li kellek tagħmel li ma għamilthomx. Għax kien ukoll għax kelli rwol differenti. Ġifieri ma milx l-għażla dikinhar li ngħid lej jien mhux se nkun ħanprovdi da servizz bir-rwol li għandi u ħanażel rwol ieħor. Ma miltix dik l-għażla dikinhar. Dikinhar is-servizz li tajt kienet fl-impik u fil-pożizzjoni li kelli. Li nista' ngħid huwa li f'soċjetà demokratika jrid ikollok l-attivisti u l-ġurnalisti u jrid ikollok il-politiċi u n-nies li jipprovdu servizz pubbliku. Iġifieri kollha huma rwoli vitali li nixtieq naħseb huwa li l-għan tiegħi dejjem kien li f'kull rwol ta' attivist, ta' ġurnalist, ta' politiku fis-servizz pubbliku tajtu b'kuxjenza u tajtu mingħajr ma provajt naprofitta ruħi jien.